Ġi firmat ftim kollettiv ġdid li se joffri kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar lil ħaddiema fl-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol l-OHSA. Dan il-ftajim se jkun eti kopri l-ħaddima tekniċi u amministrativi u se jkun il-ħames ftajim li kopri din is sezzjoni minn mindu twaqfet l-autorita. Il-ministru għaxu li u li pjanar Stefan Zrinzo Azzopardi i presida li firmar bejn l-OHSA u l-UHM, Voice of the Workers, li tira raprezenta l-ħaddima. Il-kap eżekuttiv tal ohsa Dr. Mark Gauci, għan l-autorita dejjem kella maħħa impiegati dedikati u professjonali u dan il-ftejm kollettiv se jkun jgħati xpruna l-qoddim aktar hidma fiħdana. U fisser kif fil fteem kollettiv mux bis għati rikonoxi dedikazzjoni l-impenn u l professjonalità ta' dawn impiegati billi t ftiti fil-kondizjoni ta' impieg izda u maħsub biex jgħatira aktar ħaddima ġodda fl ohsa ftajim kollettiv li rikonoxi l-ħidma e, bla waqfin li jamlu l, -l impiegati kolla tal-UHSA, e, koll li rikonoxi l kompetenzi l-responsabiltajiet, l-dedikazzjoni, l-motivazzjoni, li għandhom dan il-ħaddiema fit-twetti ta' responsabiltajiet tagħhom. Min-naħa tagħha UHM Voice of the Workers esprimit sodisfazzjon li wara xhur ta' negozjati waslet għal dan il-ftejm li jkopri sal-2026 u l se jwassal għal aġġustamentu titjib fil-pagi u l lawensis tal-ħaddiema. Min barra ek il-UHM saħet li dan il-ftim kollettif għall ewwel darba għet joffri opportunita ta' svilup fil-karriera għal-ħaddiema klerikali. Ftim li ġab kondizjoniet ċir għal fi fiħdan l-autorita ta' s-saxħaw sigurta u li jieti għamil level tajjeb fil-kondizjonijiet għankaf dak finanzjarju li jirrifletti zminijiet tal lum Minna ħatjaw il-Ministru Zrinzo Azzopardi għal kif dan il-ftim u laqwa wieħed tul dawn laħar snin. Tenna li dan se jkompli jibni fuq il-ftim ta' qablu, bilan li saħħaħ l-autorita' u jirikunux il-ħidma li s-sir minna fis settur Waqt li jenfasizza l-ftim se wasal għal t-tib fl struttura ta' salarji, benefiċi ġodda zida firati tal-overtime u kondizjonijiet aħjar ta' xol. Autorita' impenjata fis saħħa u s-sigurta fuq kull posta xol permezz ta' ħaddima, permetz ta' uffiċjali impenjati li huma imħarġa biex jgħatu laqwa ħarsin f'dan is-settur daqstant importanti.